Dawk li kienu biss kliem fuq karta issa saru liġi li se żżid l-infurzar fejn tidħol l-aċċessibilità għall-persuni b'diżabilità. Permezz tal-avviż legali 198 tal-2019, linji gwida imsejħa bħala Access for All Design Standards in the Built-in Environment maħsuba li jagħtu spazju miftuħ u aċċessibbli għal persuni b'diżabilità issa saru regolamenti bħala parti mill-liġijiet ta' Malta. Kien ftit aktar minn 15-il sena ilu meta nħarġu l-ewwel set ta' linji gwida fil-qasam li eventwalment ġew stabiliti bħala standards nazzjonali fl-2015 u issa saru liġi. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusdicelli stenna li dan il-pass kien ilu mistenni kemm il-persuni b'diżabilità u b'mod speċjali minn qrabathom. Aħna ma rridu lil ħadd ikun soċjalment esklus minħabba xi raġuni jew oħra. U allura llum għamilna pass il quddiem, daħħalna din il-liġi u din il-liġi ħatara l-aċċess fiżiku għal kull individwu Malti u Għawġi. Il-Kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità Oliver Scicluna sostna li dan l-avanz fil-liġi se jsaħħaħ idejn il-Kummissjoni biex tiġilet l-abbużi. Fl-istess waqt li tassigura li l-persuni b'diżabilità igawdu dritt tal-aċċess kull fejn ikunu. Kuntent għal-fatt li l-persuni b'diżabilità hemm barra għandhom għodot iżjed b'saħħithom biex il-Kummissjoni tkun tista' tiġġieled għad-drittijiet bażiċi fejn tidħol l-aċċessibilità fiżika. Biex dan l-avviż legali huwa xhieda tal-impenn tal-Gvern li jħares id-drittijiet bażiċi tal-persuni b'diżabilità, primarjament billi jgħixu b'mod sħiħ f'ambjent aċċessibbli mingħajr ebda xkiel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.